ħajjitna kollha żliet. U illum għandi tliet żliet partikolari għalikom. L-ewwel waħda tkun dik illi meta tasal biex tixtri xi ħaġa taqbad u tmur f'ħanut kwalinkwe tażel l-affarijiet li għandek bżonn, tħallas u tmur lura lejn id-dar. Sa ċertu punt nista' ngħidulek illi hija tajba u vera, però imbagħad għalik għandi għażla oħra. It-tieni għażla dik illi dak li għandek tixtri tiġi hawnhekk ġewwa Daniels Mall il-Ħamrun u tixtrih. U tgħiduli x'differenza hemm bejn l-ewwel għażla u t-tieni għażla. Meta inti tiġi tixtri minn hawnhekk minn ġewwa Daniels Mall il-Ħamrun, ħadd tagħmel l-istess bħall-ewwel għażla, ġifieri tara x'għandek bżonn tieħu l-affarijiet, tħallas u tmur lejn id-dar. Sintendi bl-affarijiet li tkun xtrajt. Però meta tixtri minn hawnhekk minn ġewwa Daniels Mall il-Ħamrun, żomm ir-receipts u għal kull 100 euro valur ta' receipts illi inti jkollok int ser tingħata lura voucher ta' 10 euro. Imbagħad hemm it-tielet għażla. U x'inhi t-tielet għażla? It-tielet għażla hija illi inti tapprofitta ruħek minn offerta fuq offerta. Forsi bejnek u bejn ruħek qed tgħid offerta fuq offerta x'inhi din. Jekk inti tiġi hawnhekk f'Daniels Mall il-Ħamrun nhar ta' Ħadd u l-vouchers tiegħek issarrafhom kontra r-receipts illi jkollok nhar ta' Ħadd, int ħadd tkun qed tibbenefika minn Daniels Sunday Bonanza. U x'jiġifieri din? Meta inti ħadmur bir-receipts tiegħek il-Ħadd f'customer care biex tibdilhom mal-vouchers, iva jekk ħadmur nhar ta' Ħadd minflok ser tingħata voucher wieħed għal kull 100 euro valur ta' receipts illi inti jkollok ser tingħata żewġ vouchers. Biex nagħmlu l-affarijiet aktar sempliċi, jekk inti tiġi l-Ħadd hawnhekk f'Daniels Mall il-Ħamrun u ġib miegħek ir-receipts li tkun infaqt, meta inti ħadmur customer care għal kull 100 euro valur ta' receipts illi inti ħajkollok, minflok ser tingħata 10 euro, ser tingħata 20 euro lura. Dan jfisser illi ħatkun ingħatajt 20% ta' dak illi tkun ħallast. Jiena hawnhekk tgħidkom it-tliet għażliet. Tiegħi għamilta. U int